Iffaċċjat b'telfa elettorali kbira l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ma mill-ebda konferenza tal-aħbarijiet biex jirreaġixxi għar-riżultat. L-unika kumment mal-ġurnalisti taw iż-żewġ viċi kapijiet fis-sala tal-att tal-voti. Issa li beda l-proċess tal-att huwa evidenti illi mill-sampling li sar il-Partit Laburista rebaħ dina l-elezzjoni ġenerali. Allora b'mod uffiċjali se ngħid li l-Partit Nazzjonalista qed jirrikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista minn dak li jidher rebaħ din l-elezzjoni ġenerali u rrid nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja l-poplu Malti li l-bieraħ reġa' wera maturità kbira u ħareġ jivvota eżerċita dan il-dritt li għandu. Mistoqsi media differenti dwar x'in kien se jagħmel konferenzi tal-aħbarijiet, il-messaġġ li ħareġ minn kelliem tal-kap tal-Oppożizzjoni kien biss li tul il-jum tal-ħadd ma kienx se ssir konferenza tal-aħbarijiet. Fl-2013 wara li tilef l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien ħabbar li kkonċeda t-telfa billi indirizza il-mezzi tax-xandir u qal li se jirreżenja. Irreaġixxiet ukoll Marlene Farrugia, kap tal-Partit Demokratiku fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista, qalet li ma kienitx waqgħet id-dinja għalkemm diżappuntata. War nofsar it-tajjeb. Nisħajja li intom bħalna, ovvjament, kulħadd iddiżappuntat bir-riżultat, qatt ma bsarna li l-poplu Malti ħajati approvazzjoni għal gvern korrott, imma dik ħaġa lill-poplu Malti. Però l-missjoni tagħna ma taqafx hemm, dak nofs il-poplu Malti, mbagħad hemm aħna li għażilna Malta.